Sal-ewwel ġimgħa ta' Ġunju se jkun avvanza biżżejjed ix-xogħol fuq il-proġett ta' riġenerazzjoni tal-Bajja tal-Għadira biex it-toroq ikunu jistgħu jintużaw mill-pubbliku li jiffrekwenta din il-bajja tant infittxija jew li jgħaddi mill-inħawi. Il-proġett jinkludi l-bini mill-ġdid ta' triq u l-promenad tul il-bajja. Ħabret dan l-Aġenzija tal-Gvern Infrastructure Malta waqt konferenza għal ġurnalisti li fiha ġiet spjegata ħidmet din l-Aġenzija f'dan il-proġett. Proġett li qed isir b'investiment ta' madwar 8 miljun euro kollaborazzjoni ma' diversi entitajiet f'żona li kienet ilha ma tara investiment il fuq minn 30 sena. L-Aġenzija spjegat li l-interventi li qed isiru f'dan il-proġett jinvolvu infrastruttura li tagħti priorità l-issigurtà ta' dawk li jużawha b'diversi modi, speċjalment għal 2 miljun persuna li jużaw din it-triq bil-pass u bit-trasport pubbliku. It-triq li kien hemm qabel la kellha bankini u lanqas spazji ta' parkeġġ adegwati fuq il-karreġġata li tagħti għaċ-ċirkewwa u b'hekk bosta sewwieqa kienu jipparkjaw il-vetturi tagħhom parzjalment fuq il-korsija tax-xelluk b'riskji kbar għalihom u għal vetturi oħra li jkunu qed isuqu fuq l-istess korsija. Meta sewwieqa u l-passiġġieri kienu joħorġu mill-vetturi tagħhom, ir-riskju li jintlaqtu minn vetturi oħra kien ikun għoli għax kien ikollhom jaqsmu għan-naħa l-oħra tat-triq mingħajr bankina. Il-Kap Eżekuttiv tal-Infrastructure Malta spjega li l-prijorità kienet li wieħed jimmassimizza l-ispazji tal-parkeġġ minħabba li l-Għadira hija destinazzjoni mfittxija minn ħafna, speċjalment fis-sajf. B'hekk ġie deċiż li se jiġu introdotti 130 spazju ta' parkeġġ fuq in-naħa tal-bajja. Dan se jkun qiegħed jikkumplementa l-parkeġġ li jesa madwar 350 karozza li sar b'investiment ta' 1,300,000 euro. Ġie spjegat ukoll il-karreġġata li tagħti ċirkewwa qiegħda t-tela u għalhekk kien jagħmel sens li jkun hemm żewġ korsiji ħalli wieħed ikun jista' jgħaddi minn fejn vetturi kbar. Min-naħa l-oħra l-karreġġata li tagħti lejn iċ-ċentru ta' Malta għandha 500 metru minnha b'korsija waħda minħabba l-fatt li qiegħda nniżla bil-pija tat-triq tkun b'żewġ karreġġati. Il-wisa totali tal-karreġġata mis-Central Strips għal parking hija ta' 5 metri u nofs biex tippermetti li żewġ vetturi kbar jgħaddu biswit xulxin. Fis-Central Strips se jitħallew ukoll spazji biex f'każ ta' emerġenza wieħed ikun jista' jgħaddi traffiku għal karreġġata opposta b'mod ikkontrollat. Intant l-Infrastructure Malta ħolqot karreġġata diretta li se tkun tista' tieħu lil vetturi ħerġin mill-armier lejn il-karreġġata diretta lejn iċ-ċentru ta' Malta. Bidla oħra ewlenija hija s-separazzjoni tal-bus stops mit-triq. Il-limitu tal-veloċità tnaqqas ukoll għal 50 km fis-siegħa bil-għan li jitnaqqsu l-inċidenti u tittejjeb is-sigurtà għal kull min juża triq. Il-Kap Eżekuttiv tal-Infrastructure Malta spjega li l-proġett minn dejjem kien imqassam fuq 20 xahar u ma kienx ikun possibbli kieku ma kienx għal kollaborazzjoni tan-nies. Ważit jgħid li ma kienx proġett faċli għax l-Aġenzija ħadmet kontra l-ħin u wkoll kontra diversi elementi bħar-riħ li waslu biex ittella ammont sostanzjali ta' ramel. Ovvjament xin nid-deliverjaw proġett ta' kwantità dal-investiment ta' 8 miljuni, jridu naraw li l-affarijiet bażiċi ikunu hemmhekk. U dak li rajna, jien naħseb li kif spjegajni żied dolodu hemm bilanċ tajjeb bejn il-konvenjenza u s-sigurtà li. Intant it-tielet u l-aħħar fażi tax-xogħlijiet huma skedati li jsiru minn Ottubru li ġej sa Marzu tas-sena d-dieħla u se jinkludu fost l-oħrajn l-installazzjoni ta' għamara tat-toroq.